Il-coach Taljan Fabio Nicole iben il-leġenda ta' Juventus u t-tim nazzjonali Taljan Bruno Nicole ippreżenta f'pajjiżna l-ktieb li kiteb hu stess dwar il-karriera ta' missieru. Waqt preżentazzjoni fil-Juventus Club Malta Cuore Bianconero li tiegħu Fabio u l-mistieden, Nicole ġintervistat minn Charles Kamenzuli fejn tkellem dwar is-snin glorjużi ta' missieru fl-istess skwadra ta' Omar Sivori, Giampiero Boniperti u John Charles. Minkejja leġendi bħal dawn, Bruno xorta waħda rnexxielu jiskorja medja ta' gol għal kull logħba. Għadu wkoll iżomm ir-rekord tal-iżgħar plejer li skurja dopjetta mal-Italja u wkoll l-iżgħar captain tan-nazzjonal. Ibnu Fabio iddeskriva l-futbol fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet bħala xena differenti minn dik tal-lum fejn setgħu jarawh biss min kellu fortuna li jmur il-ground jew inkella f'xi bar. Il-plejers f'dak iż-żmien kienu meqjusa bħala eroj. Iddeskriva t-trasferiment ta' Bruno lil minn Juventus bħala tmiem tal-futbol u l-imħabba tiegħu għall-isport. Kien trasferiment li ddiżappuntaħ ħafna minkejja li ma' Roma rebaħ ukoll Koppa Italja. Tkellimna miegħu dwar l-esperjenza tiegħu f'pajjiżna. Non mi sarei mai aspettato di poter vivere un'esperienza del genere. Che il libro del papà mi portasse a vivere un'esperienza, delle emozioni come quelle che mi avete fatto vivere qui a Malta in questi giorni era inimmaginabile. Bruno Nicole iddebutta ta' 16 sena imma rtira ta' età żgħira ta' 27 sena. Anke għaliex kien wasal biex jitwieled propju Fabio u rid ikun parti mit-trobbija tiegħu.